tajjeb lil kulħadd. Iltqajna għal dan il-bulletin mediku dwar il-COVID u s-sitwazzjoni hawn Malta. Il-bieraħ kellna 4 persuni oħra minn dawk li kienu pożittivi li propju fiequ. Allura it-total ta' każijiet li fiequ issa huwa ta' 454. Kellna 2 persuni minn dawn li fiequ ta' età bejn 20 u 29 sena, wieħed bejn 30 u 39 sena u persuna oħra bejn 40 u 49 sena. Il-bieraħ għamilna 1429 tests u minn dawn ħarġu 7 każijiet li huma pożittivi. Bekk it-total ta' każijiet li huma pożittivi huwa ta' 553. Dan ħareġ minn total ta' testijiet minn meta bdejna ta' 50,660. Il-total ta' każijiet li huwa attivi huwa ta' 93. X'kienu dawn il-każijiet li huma ħarġu ġodda li huma pożittivi? Maġġor parti tagħhom kienu każijiet li ma kellhom l-ebda sintomi u qed naqbduhom permezz tat-testing li qegħdin nagħmlu. Għandna marra Maltija ta' 52 sena li ma kellha l-ebda sintomi, però din għamlet it-test u ħarġet pożittiva. Din marra taħdem ġa retail outlet, però rajna li din obdiet ukoll il-miżuri ta' mitigazzjoni li daħħalna meta ftaħna ir-retail outlets u fil-fatt kienet qiegħda tilbes il-maskra, allura hemmhekk ir-riskju ta' trasmissjoni għal klijenti oħra li jkunu marru propju f'dan il-ħanut tkun tnaqset ħafna u allura hemmhekk aħna b'dan il-miżuri naqqasna r-riskju tal-firxa ta' din il-marda. Istess ukoll kellna persuna li huwa raġel ta' nazzjonalità barranija għandu 52 sena li dan mar l-emerġenza minħabba kondizzjoni medika li mhix relatata mal-COVID u hemmhekk bħalma konna qegħdin ngħidu għamel it-test u ma kellu l-ebda sintomi relatati tal-COVID u ħareġ li huwa pożittiv. Tal-persuna ma kienx qiegħed imur xogħol u anqas kellu nies oħra li qegħdin jgħixu miegħu. Kellna raġel ta' nazzjonalità barranija ta' 47 sena li dan ukoll mar l-emerġenza l-bieraħ għal kondizzjoni mhix relatata u l-istess bħal każ li ieħor ukoll dan ġien ittestjat u ħareġ li huwa pożittiv u bħalissa għaddejjin bil-contact tracing ta' nies li jaħdmu miegħu u anke dawk li jgħixu mal-persuna. Kellna raġel Malti ta' 50 sena li wkoll ma kellu l-ebda sintomi, però dal-persuna jaħdem ġa retail outlet u ddeċieda li jmur jagħmel it-test u l-familja tiegħu u ħareġ pożittiv. Però l-istess dal-persuna kien qed jilbes propju l-visor waqt li kien ikun qiegħed jaqdi lin-nies u allura hemmhekk aħna naqqasna r-riskju ta' trasmissjoni. Kellna marra ta' nazzjonalità barranija ta' 26 sena li din hija carer ġa dar tal-anzjani li bħala parti mill-miżuri li konna qegħdin indaħlu qabel ma jibdew jidħlu il-carers jaħdmu fil-home, hemmhekk konna qegħdin nagħmluhom it-testijiet u din ħarġet pożittiva, allura propju ma daħlitx taħdem. Bekk aħna naqqasna ħafna riskju li seta' kien hemm trasmissjoni minn din il-carer għall-anzjani li jkunu residenti. U din propju ma kellha l-ebda sintomi. Kellna raġel Malti ta' 55 sena li dan huwa pazjent li qed ikun rikoverat f'ward f'Mater Dei u dan kellu kuntatt ma' pazjent ma' persuna oħra li kien pożittiv, ħareġ is-sintomi u dan ma kellu l-ebda sintomi għaliex dal-persuna diġà kellu kundizzjoni medika oħra, però ma rajniex differenza fis-sintomi. Dan ġie ttestjat propju permezz tal-contact tracing li konna qegħdin nagħmlu u hemmhekk ħareġ pożittiv, allura hemmhekk issa wkoll ġie trasferit għal ward ta' Infectious Diseases Unit. Għandna persuna ta' nazzjonalità barranija ta' 32 sena li propju din il-qiegħda pazjent li huwa rikoverat ukoll fl-isptar Karen Grek u dan kellu sintomi fl-14 ta' Mejju bid-deni sola u ġeħ fil-Grizmejn u ġeħ ta' rasijiet. U hawnhekk allura għandna dan li l-carer li propju ħareġ pożittiv. Dak kienu l-każijiet li kellna u jekk tħares lejn is-sitwazzjoni fil-sptarijiet tagħna għandna 4 każijiet li qegħdin f'Boffa, 6 każijiet li qegħdin St. Thomas Hospital, pazjent li qiegħed l-Infectious Diseases Unit u 3 oħra Karen Grek.
Dawn huma l-każijiet li kellna pożittivi bħalma qegħdin taraw għandna l-maġġor parti tal-każijiet minnhom li qegħdin ikunu jiġu pożittivi wara li nkunu qegħdin nagħmlu dak l-enhanced testing u hemm minnhom ma jkollhomx is-sintomi. U għalhekk dan huwa importanti ħafna li nkomplu nżidu t-testing aħna biex hekk naqbduhom u nieħdu l-miżuri ta' kontingenza. Welcome to this medical bulletin. Yesterday, we had 4 further cases who have recovered. So the total number of recovered cases is 454. And yesterday, we did 1,429 tests. And out of these, we had 7 positive cases. So the total number of positive cases is 553, out of a total of 50,660. The total of active cases is 93. This is a situation whereby the positive cases that we had today are most of them asymptomatic and have been identified through our enhanced testing system, and also people who actually present themselves to be tested because they would want to have a situation about their COVID infectiousness or not. It's very important that we have seen also that some of the cases were people who actually work in retail outlets, which are serving people, and the good thing is that people were adhering to these measures whereby they were wearing masks or visors, so this will reduce the chance of transmission to others. So our appeal is always to continue to take the prevention measures. This is a situation whereby we have a new normal now to adapt to, and with mitigation measures, we can continue to control the situation. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Fiorella minn TVM. Tajjeb, Professor Gawci. Notajt li hemm 4 barranin minn dawn is-7 li huma pożittivi llum x'inhuma n-nazzjonalitajiet tagħhom u koll il-ward li semmejt hija l-istess ward li dal-aħħar kien hemm iktar minn każ wieħed. U mistoqsija oħra hija li issa jidher ċar li r-rata ta' fejqan hija qawwija u dan il-virus ħlief għan-nies vulnerabbli jidher li mhux daqshekk perikolus daqskemm ħsibna anke fejn jitlu virusi oħra f'dak li għandu x'aqsam ma' influenza wkoll tittieħed imma pereżempju l-ekonomija ma tingħalaqx. Allura ma taħsibx li r-restrizzjonijiet jistgħu jibqgħu biss għal nies vulnerabbli f'dan il-punt? Grazzi Fiorella. Fuq il-nazzjonalitajiet, kellna nazzjonalitajiet wieħed mis-Serbja, l-Italja, Filippin u Indien. Is-sitwazzjoni dwar il-COVID, il-virus tal-COVID, huwa l-istess virus propju li bdejna bih u l-istess virus li għadu magħna u l-istess virus li qed jibqa' ikun magħna. Jekk tħares lejn is-sitwazzjoni nafu l-mortalità minn dan il-virus huwa iktar minn dik tal-influenza bħala rata għaliex speċjalment meta inti għandek nies li huma vulnerabbli u dawk li għandhom mart kroniku. U għalhekk aħna wkoll sa mill-bidunet aħna għamilna rakkomandazzjonijiet tagħna biex dawn in-nies li huma vulnerabbli rridu nipproteġuhom. U għalhekk propju aħna kien ir-rispons tal-nies li huma vulnerabbli li propju kooperaw u meta tħares lejn il-każijiet tagħna kienu ftit meta tqabbel mal-każijiet ta' nies ta' età pjuttost iżjed żgħira. Jekk inti tħares li inti ma jkunx hemm miżuri ta' mitigazzjoni u miżuri ta' prevenzjoni, hemmhekk inti jkollok firxa fil-komunità. U għalhekk huwa importanti li inti fil-komunità tibqa' żomm ir-rata kemm jista' jkun baxxa, ħalli jekk inti għandek dawn in-nies vulnerabbli li qegħdin joħorġu għall affarijiet li huma essenzjali, hemmhekk huma ma jiltaqgħux mal-virus allura hemmhekk ikun jistgħu jaħdu huma b'konsegwenzi li huma gravi. U għalhekk iridu l-kooperazzjoni u għalhekk aħna meta qegħdin nagħmlu rilaxxament ta' ċertu miżuri, għamilna rilaxxament permezz ta' mezzi ta' prevenzjoni. Bħalma rajtu propju żewġ każijiet li kellna propju llum anke f'retails ukoll, hemmhekk il-nies li kienu jaħdmu fir-retail kienu qegħdin jilbsu l-visor u l-maskri. Allura hemmhekk aħna naqqasna ħafna ċans li seta' kien hemm trasmissjoni lil ħaddieħor. Fuq is-sala tal-carer li kellna propju llum kellna
kellna carer li kienet minn Caring Rec. Imma mbagħad kellna wkoll pazjenti ieħor li ħareġ pożittiv ukoll u dan il-persuna l-pożittiv kien minn Caring Rec Hospital. Jean Paul minn Love in Malta. Hello? Mela, mhux jinstema'. U biex inkomplu wkoll mal-mistoqsija ta' Fiorella kellna wkoll il-pazjent li semmejta Mater Dei kien f'ward differenti minn dik il-ward li konna semmejna fejn kellna numru ta' każijiet. Jean Paul, Love in Malta. Good afternoon, Professor Gauci. Sorry, I think we have some technical difficulties. This morning, Prime Minister Robert Abela mentioned that hairdressers and restaurants will open to public under new measures by the end of the coming week. Will these measures entail for vulnerable people? Will they be allowed to visit restaurants and hairdressers? And my second question is, in light of the announcement this morning that restaurants and hairdressers will open, are you worried that Malta is opting for a survival of the fittest approach to save the economy? Thank you. Meta kon nsemmu l-vulnerabbli bħalma konna dejjem qegħdin ngħidu mill-bidunet importanti li aħna nipproteġuhom. U l-messaġġ huwa li l-vulnerabbli importanti li huma jilimitaw kemm huma jkollhom kuntatt ma' persuni oħra u li joħorġu għal dak li huwa importanti għalihom ukoll. Però bħalissa għaddejjin ukoll biex navalwaw is-sitwazzjoni naraw kif nistgħu wkoll aħna l-vulnerabbli tkun tista' tipproteġihom anke meta jkunu huma qegħdin jistgħu jmorru għal affarijiet oħra li proprju jkollhom bżonn. Fuq li semmejt, aħna il-miżuri tagħna huma dejjem tal-protezzjoni tal-popolazzjoni kollha għaliex lan tagħna huwa li dejjem inżommu l-firxa ta' dan il-virus kemm jista' jkun baxxa. Meta inti żomm il-virus li jinfirex fil-komunità, hemmhekk qed tipproteġi lill-popolazzjoni kollha. Ħaġa importanti hija li aħna lil-nies li huma vulnerabbli nipproteġuhom u kemm jista' jkun ma resquhomx lejn dan il-virus. U għalhekk aħna rridu l-kooperazzjoni ta' kulħadd. Il-fatt li jkollok nies li huma b'saħħithom u għandhom inqas ċans li huma jistgħu jkollhom komplikazzjonijiet jekk jimirdu ma jfissirx li dawn m'għandhomx jieħdu l-miżuri għaliex huma jistgħu jkunu l-persuni li taqgħu ma' nies li huma vulnerabbli. Għalhekk aħna rridu nkomplu nżommu dawn il-miżuri ta' protezzjoni sal-bidu sal-aħħar. Karl minn Malta Today. L-wara nofsinhar it-tajjeb, Professor Gauci, għandi 3 mistoqsijiet għalik. L-ewwel mistoqsija tiegħi tal-laċċja mal-istatement tal-Prim Ministru Dolodu. Wara li ħabbar li ħajbad jinfetħu r-restaurants u l-hairdressers huwa bil-kompla billi sostna li jingħataw mixed signals ngħidu n-nies joqogħdu d-dar fil-waqt li jinfetħu l-establishments. Keeping that statement in mind, l-nies għandhom jagħmlu użu minn dawn l-establishments. L-appell tagħkom tiegħek kien kważi mifhuma ma' nies kollha li tgħidilna stay safe, stay home. Għadu japplika dan l-appell. It-tieni mistoqsija tiegħi in-numri kibru meta tikkomparahom ma' ġimagħtejn ilu u anke l-affected. Min aspett xjentifiku x'inbidel minn ġimagħtejn l-ewwel? U rigward il-każijiet li ħarġu tal-lum ta' retail outlets fejn ħarġu l-store owners, ħaddiem, eċetera, li kienu positive. Ħajtħabbar li sem ta' dawn il-wieħed għal min forsi jagħmel użu minn dawn l-istess wieħed. Grazzi. Il-messaġġ tagħna min-naħa ta' saħħa pubblika huwa dejjem li aħna rridu dejjem nipproteġu lill-pubbliku. U allura għalhekk aħna meta qegħdin naraw li aħna nibdew f'din it-transition phase fejn inti tibda tiftaħ ċertu miżuri milli konna diġà daħħalna dawn ma nfetħux bl-istess mod li kienu qegħdin meta qabel ma bdiet il-COVID. U għalhekk qegħdin naraw li inti jkollok sitwazzjonijiet fejn tieħu miżuri bħal pereżempju li tilbes il-maskri jew inkella l-visors li n-numru ta' nies li jkunu qegħdin jitlu f'stabbilimenti jkun inqas, li inti jkollok nies li jqogħdu xorta bis-social distancing minn xulxin dejjem ta' 2 metri li huwa importanti għaliex nafu kif jinfirex dan il-virus. U dan huwa importanti ħafna għaliex aħna f'dan is-sitwazzjoni nafu li l-virus għadu qiegħed jinfirex minn persuna għall-oħra. U allura għalhekk dawn il-mezzi jridu jibqgħu hemmhekk. Is-sitwazzjoni tal-virus kif kien jinfirex xa ftit ġimgħat ilu
sa s-sitwazzjoni ta' kif jinfirex il-virus illum huwa l-istess ma nbidel xejn. Dan il-virus huwa l-istess, dan huwa virus li ma nbidilx u huwa virus li rridu nibqgħu insegwu biex aħna ma nkunux nistgħu nżidu din it-trasmissjoni. U għalhekk huwa importanti li aħna nibqgħu naraw li n-numru ta' każijiet li jkunu qegħdin hemmhekk fil-komunità dejjem jibqa' stabbli. Kien minn nett naħseb ma daħalx għandna l-Matthew mill-Orizzont? Għallu xnar tajja, Professor Gawci. Talu kanna battibet fej il-Prim Ministru kap tal-Oppozizjoni, fej il-Prim Ministru jgħid l-prefabricated hospital għadux aktar bżonnu. Fuqat il-kap tal-Oppozizjoni jisħaq l-dinija deċiżjoni responsabli u fuqat li saħaq li f'Malta għanna bis 20 ventilatur meta ma nafux x'inhu ġej fil-futur. Xtaqt l-opinjoni tiegħek jekk verament hemm dak in-numru u jekk hemmx qatt hemm bżonn ta' dan il-prefabricated hospital. Mistoqsija oħra, fil-bidu ta' din il-pandemija kien deċiż li it-trabi li jkollhom bżonn l-immunizzazzjoni, immunization, kien ikollu l-iktar iċ-ċentri tal-Purjana jew għal-Mostax huma ċentri iktar siguri ħabba l-entraturi li għandhom. Ittieħdet xi deċiżjoni f'dan ir-rigward biex dan is-servizz jerġa' jirritorna għaċ-ċentri tas-saħħa l-oħra kollha u jekk iva li ma raġuni. Grazzi. Matthew, paċenzja l-aħħar mistoqsija ma nistmajtx ċar, jekk tista' tirrepetija fil-qosor? Mhix problema. Ittieħdet xi deċiżjoni biex dawk it-trabi li kollhom bżonn l-immunization fejn qabel kien jiridu kollu biss il-Furjana u ċentri tas-saħħa tal-Mosta, issa qegħdin jerġgħu jingħaddu biex imorru ċentri tas-saħħa l-oħra u jekk iva għalli ma raġuni. Grazzi. Mela. Fu il-sodot li qed ikollna bżonn naħna ħassa mill-bidunet bħalma kontu qegħdin taraw bdejna naraw x'inhi s-sitwazzjoni qed tiġri barra minn Malta u anke rajna x'inhi s-sitwazzjoni fejn kien qed ikun hemm bżonn anke numru ta' sodot biex propju jitrattaw dawk in-nies li jimirdu bil-COVID u anke dawk li jkollhom ċertu komplikazzjonijiet. U Malta kienet minn ta' quddiem fejn aħna preparajna biex ikollna biżejjed sodot biex aħna nkun nistgħu nilqgħu għal dan il-bżonn li jista' jkollna. Aħna rridu naraw li jkun hemm is-sodot li jkunu available. Fejn ikunu, jekk hux prefabricated hospital, jew inkella jkunu sodot li jiġu propju f'postijiet bħalma rajtu aħna wkoll għamilna utilizzazzjoni ta' parti mill-Università u minn hawn nixtiequ nirringrazzjaw ukoll ir-rettur tal-Università. Huwa l-iktar ħaġa importanti hija li kemm jista' jkun dawn ikunu qrib tal-isptar tagħna, ħalli aħna jkollna il-healthcare workers tagħna li ma jkollhomx jinqasmu għalhekk b'hekk inti jkollok biżżejjed healthcare workers li jkun jistgħu jieħdu ħsieb il-pazjenti tagħna. Rridu niftakru li dawn xorta rridu nżommuhom għaliex aħna ma nafux eżatt x'ħad tiġri s-sitwazzjoni u l-obbligu tagħna bħala Ministeru tas-Saħħa huwa li aħna jkollna biżejjed sodod biex aħna nkun nistgħu nikkuraw il dawk il-pazjenti li jistgħu ikollhom bżonn. Rridu niftakru wkoll li aħna bħalissa wkoll għaddejjin bil-preparamenti tagħna ħalli jekk tiġi meta ikollna l-każ li jkun hemm iżjed każijiet la tibda dieħla xitwa tal-influenza, aħna hemmhekk nafu li ħajkollna iżjed każijiet minħabba l-influenza. Allura dejjem inkunu preparati għalija wkoll. Fuq it-tilqim, aħna mill-bidunet konna konstretti li tnaqqas minn fejn tkun tista' tagħti s-servizzi. Ħafna minnhom kienet li kellna healthcare workers li aħna konna qegħdin nittrejnjawhom ukoll għal COVID biex ikollna ir-rispons għal pazjenti li setgħu jidħlu bil-COVID. U allura għamilna restringiment ta' minn fejn jingħataw it-tilqim għat-tfal tagħna. U hemmhekk aħna konna qegħdin nieħdu l-miżuri kollha biex naraw żgur li l-pazjenti u t-tfal bil-ġenituri tagħhom li kienu qegħdin jiġu għat-tilqim ikunu wkoll siguri. Issa, li qegħdin fi transition phase fejn aħna rġajna bdejna niftħu ukoll dawk is-servizzi, allura hemmhekk aħna saftaħna is-servizz tat-tilqim propju kif kien qabel. Ħalli bekk aħna nkunu żgur li l-pazjenti kollha u t-tfal tagħna wkoll jiġu mlaqma propju skont l-iskeda. Infatti, tant qegħdin nagħmlu enfasi fuq li jibqa' għaddejjin mezzi ta' prevenzjoni aħra biex nipproteġu l-tfal tagħna u anke li aħna nkunu żgur li t-tfal tagħna jiġu mlaqma skont l-iskeda, tant hekk li aħna wkoll daħħalna tilqima ġdida għal tip ta' mikrobu ieħor li huma pneumococcus li dan ukoll jista' jolqot it-tfal tagħna. Allura aħna f'din is-sitwazzjoni qegħdin naraw li aħna qegħdin nieħdu ħsieb
propju l-COVID, imma l-mart li ieħor xorta qegħdin nieħdu ħsiebu. Ħalli bekk aħna nagħtu l-aqwa saħħa li nistgħu nagħtu lill-poplu Malti. Simeon Milwan. Għan s-sanar tajja, Professor Gawci. Xtaqt nsaqsik, tibdaw għanka tal-ftuħ mħabbar illum tal-istabilimenti mill-ġimgħat dieħla. Dwar l-użu ta' piscini, swimming pools u water parks, ħajkun hemm miżuri apposta jew ħajkun hemm sta għall-individwu li jżomm li l-użu sigur. U t-tieni mistoqsija dwar l-artifactor, jekk forsi tistax tikkonferma n-numru eżatt wara l-aħħar każijiet li kellna. Grazzi ħafna. Mela, fuq il-rilax ta' ċertu restrizzjonijiet li kellna, aħna bħalma kontu qegħdin taraw semmejna dejjem li dawn ikunu propju bil-mezzi ta' mitigazzjoni. Jiġifieri meta aħna ħankunu qegħdin niftħu ċertu stabilimenti, mhux se jkunu stabilimenti kif kienu qabel. Irrid ikun hemm restrizzjonijiet li huma bbażati fuq prevenzjoni tal-firxa ta' dan il-virus. Palissa aħna wkoll bħalma semmejt rridu naraw li l-average rate ta' l-R factor dejjem iżomm baxx ħalli bekk aħna nkun nistgħu nassiguraw li t-trasmissjoni ta' dan il-virus fil-komunità dejjem jibqa' mill-inqas ħalli bekk inti trasmissjoni minn persuna għall-oħra tkun l-inqas. Xewna mill-Malta Independent? Palma rajtu l-lum kellna xi diffikultajiet tekniċi fejn niskużaw ruħna li bdejna tard, imma anke niskużaw ruħna li l-ġurnalisti kollha ma setgħux jidħlu. Dawn jiġru li jista' jkollok sitwazzjoni ta' diffikultajiet tekniċi u minn hawnhekk ikollna nagħlqu din il-trasmissjoni llum. Fil-waqt li nixtieq nirringrazzja lil kull min ħadem biex aħna nkun nistgħu kuljum waslulkom din it-trasmissjoni. U aħna dejjem qegħdin waslu dawn l-informazzjoni ħalli bekk aħna nkomplu nżommukom aġġornati. Dejjem nappellaw biex tibqgħu segwu dawn miżuri ta' mitigazzjoni għaliex dawn huwa l-aqwa mezz li aħna nkun nistgħu nkomplu nikkontrollaw il-firxa ta' dan il-virus. Flimkien irnexxilna nikkontrollaw is-sitwazzjoni li nżommu r-rati ta' każijiet li huma baxxi u jina perżwaza li bil-kooperazzjoni ta' kulħadd u anka li l-pubbliku Malti kompli segwi dawn il-miżuri ta' prevenzjoni aħna nżommu dis-sitwazzjoni fi stadju li tkun kontrollabbli. Nixtieq nawgura l-ġurnata tajba lil kulħadd u nsemmilkom.